F'intervista ta' nofsija, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech infex f'attak fuq min ġie lil sienu u anke tefa' dubji fuq is-sewwa magħruf. Il-kap nazzjonali stess spiċċa jitfa' dubji jekk hux veru kien hemm il-konkos difettus fl-isptar Mater Dei. Mater Dei problemi ta' konkos. Fejn saru, fejn waslu l-investigazzjonijiet dwar il-konkos ta' Mater Dei? Kif daqqa waħda ma smajna xejn iktar fuqhom? Kif ma tressaq ħadd? Kif ma fittxew il-ħadd? Hemmhekk tara allura u jitrulek dubji kbar kemm verament kien hemm dawn in-nuqqasijiet illi kienu qegħdin jgħidu. F'Mater Dei rriżulta li kien hemm konkos difettus meta Gvern Laburista rid ikabbar l-isptar billi anki jibni solari ġodda fuq l-emerġenza. Iżda rriżulta li jeħtieġ spejjeż ġodda x'il-konkos li bniet Skanska, il-kumpanija li qabad Gvern Nazzjonalista, kien difettus. Il-Gvern Laburista jrid ifittex lil Skanska għad-danni ta' xogħol li ma twettaqx sew, iżda Gvern Nazzjonalista kien għamel waiver li biha l-Gvern ma setax ifittex lil Skanska anke jekk għamlet xogħol ħażin. Skanska li l-avukat tagħha kienet deputat nazzjonalista Adrian Delija hija l-kumpanija li kawża tagħha kellhom jinħarġu mal-150 miljun euro minn flus il-poplu biex jitranġa l-konkos difettus li Bernard Grech issa qed jitfa' dubju fuqu fil-waqt li fil-ġimgħat li għaddew iddefenda il-waiver li kien ta' Gonzi PN. Fl-istess intervista Bernard Grech infex jattakka lill-Speaker Anġlu Farrugia f'ġimgħa fejn ingħataw żewġ rulings li ma oġbuħx u telaq il-barra mill-Parlament biex l-Oppożizzjoni lanqas ħadet semm fid-dibattitu dwar l-emenda fil-liġi dwar il-vjolenza domestika. Għalhekk kif votajna kontra li jerġa' jinħataru Speaker u jkompli jikkonferma kuljum li Speaker illi le mhuwiex qiegħed għal-livell illi jixraqlu. Il-ġurnalist imbagħad staqsih ir-raġuni għala Bernard Grech ħareġ kontra l-nomina tal-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi għal kariga ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika meta fil-fatt kien ġa qabel dwar in-nomina iżda ġimġiegħ li mur lura minn kliemu mill-establishment nazzjonalista. You just mentioned the Standards Commissioner. The PN was against Judge Joseph Azzopardi being made the Standards Commissioner, but the party didn't really say why. Bernard Grech baqa' ma tantx tweġiba għal din il-mistoqsija, iżda bħalma dejjem jagħmel ma' min ma jaqbilx miegħu kompla jattakka persuna li okkupa kariga f'istituzzjoni tant importanti ta' skrutinju għal politiċi li waqqaf Gvern Laburista. Kemm ġo Azzopardi mhuwiex idonju għal dan l-irwol.